nasceu? Aspetta, aspetta! Per chi voglio fare una domanda io? Iw issa, edin hawnhekk ma' sħabna ġew jarawna. Tiżgulissa! Kważi kważi qidim li saqajja. Min? Il-vostru kani! Jeremy dak ismu. Ija prosi dali, taf kemmelu jiġru warajja. Imma jista' jkun li forsi qed jipprova jgħidlek xi ħaġa. Issa mela firma nemx difhem bil-lingwa tal-kani. Jista' jkun li forsi qed ixhom li inti għandek xi ħaġa. Tażgur li għandi! Naħseb li għandi xi rieħ. Le, għaliex ismani. Veri tak il-kuluri u għadek ma tajtomrux lura. U jista' jkun li qegħdin fil-but u Jeremy il-kelbi tixhomhom. Imma huwa qal li ħudhom. Imma silifhomlok mhux biex toħodhom u ma tjomrux lura. Mela bissu allura qalli li se jislifhomli mhux qal li ħudhom. Ara, mur għamilhom ġo kaxxa. U tijom l-beri u spiegħalu daqxieja xajċ kemmu nkwetat. Mur, isma minni. Jissanajlu. Għali għadda sikker, kemmu taċi da t-tifel. Xaffar jiddew. Suppost kellu i tijom l-ok. Għaxin għatlu? Minki għatlu, zgun jgħatlu? Għatlu, għatlu għamilom f'kaxxa u tijom l-beri. Għatlu ġak femek li tajomlok, għatlu ma u rrit jislifomlok, ġifirti t-tijomlu l-ura. Għanda zgu. Imma u ta' finti, peress li jitkellem bit-taljan, xikultant forse ma jifimx kif suppost. Għadek mux problema tijaw, imma jirni ma t-lux xuda me ġifirti biex użommom għal-kollux. Kiku kelli uħwajn, forse kod najdlu użommom, imma jirni ma ndix għal-jam bat. Għadek raġun, u iva ma femek ħazin u zbal, kullħat jistajħu zbal u beri. Issa forsi ħalli għamlu fil-kamra tijaj. Issa jina għatlu għamilom ġo kaxxa u murtijom l-beri. Issa nispera. Għatni ma għajtux. Issa ma għajtux. Tawja, imma u jinkelmu. Tajjeb, mela, isma, jina għandi storja oħra l-lum fuq annimaliħor. Għagħiex li għorsijiet. Mux għorsijiet, mux għorsijiet, l-lum laqas lupu. Imma, fellus! Il-fellus l-ħmar! Il-fellus l-ikraħ! Dik li bl-Inglis konna nsibuwa! Di ugly duckling, prose, diki! Nafa! Storja ħelwa ħafna! Imma nsejta! U fija talima u kol! Veru, ek naħseb! Imma biex niftakaw il-talima, aħjat tibda taqba xili. Mela, ħalli fidin, ħalli u posti. Jina nkun ninaqwa l-smajta. U tinsija. U bad ninsija wara. U tibda taqba ċibicċa minn storja li tkun ftakar u bicċoħra. Dak il-fellus jgħaw kien ikollu bil-fos jidħol f'nofs il-lej, għax kien jinbidel fiħjara. Le, kien jinbidel f'tuffiħa. Aha! Mulli qed tħawwad. Imma qed tagħtini idea ara. Issa naħseb daqsxejn f'dik l-istorja li qed tgħid inti ta' nofs il-lej. Ta' nofs il-lej? Imma din storja oħra mhix ta' Cinderella u nofs il-lejl. Right. Din hija l-istorja tal-fellus li kraħ. Naf li miedi! Imbagħad intaqam il-fellusa! U l-fellusa kienet sabiħa ħafna! U missiwa għalla jirħammu, un bad nerġan iġi, un bad! Iċċita u rrat! Ġibli fjumna! Tħawwad, beri, isma minni għaxa kan ibqaw sejrinek, ħan ispiċċaw. Ma naqraw iġ l-istoria. Laħan ħalli fejdek ma. Beri, tħawwad ċiktar għax ħadger fiċom. Ok. Mela, kien is-sajf, il-qam kien ġan ħasat. Ix-xatt ta' xmara kien kollu ħaxix twil u sabiħ. Qalb dan il-ħaxix kien hemm daqsxejn ta' papra. Kienet ilha ħafna bil-qiegħda tistenna l-bajt ifaqqas. Sa fl-aħħar il-bajt beda jixxaqqaq u wieħed wara l-ieħor il-flieles tawlu għonqhom il-barra u ħarġu mill-bajda tagħhom. X'ħlewux! Kemmu meħi, kemmu kum meħi. Kunu ħelwin, zarżari pespsu.
Il-bajt madamx ma faqqas kollu kien fadal waħda biss, l-ikbar waħda. Il-papra għadet fuq ftit ieħor, sa fl-aħħar il-bajda ixxaqqet u l-fellus ħareġ. X'waħda din! Fellus gris! Għajtet il-papra mal-liratu. Kemm inti goff u ikraħ! Miskin! Miskin! L-għada kien jum sabiħ. Il-papra ħadet lill-familja tagħha biex jomu. Il-flieles ħadu gost iċaf ċfuf l-ilma, madamux ma talmu jomu sewwa, anki l-fellus li kraħ. Imbagħad il-papra ħadithom fir-razzett din il-papri l-kbar. Dawn il-kol qablu lill-flieles kienu ħelwin. Min barra il-fellus il-gris, il-fellus l-ikraħ. Miskin! Il-fellus l-ikraħ kien qalbu sewda. Il-papri l-kbar kienu dejjem jiddieħku bih fir-razzett u jwaqgħu ħaċċajt sa fl-aħħar iddeċida li jaħrab. Il-fellus baqa' jiġġerra sa ma wasal in-naħa l-oħra tax-xmara. Hemmhekk sab ħafna ħaxix twil. U dam moħbiġu fih għal-ġimatejn sħaħ. Xi papri selvaġġi u wiz kienu jmorru jittawlulu. Dawn ukoll kienu jiddieħku bih u jgħidulu inti tassew fellus ikraħ. Miskin! L-imsejken fellus ikraħ telaq minn dak il-post u werħila jiġġerra qalb liqi. Mija f'kemm beka? Kellu jħabba twiċċu mar-rieħ, max-xita. U mal-maltemp, beda jitterter bil-bart u ħassu għajjin mejjet. Malli beda jidlam, il-fellus li maħtaq xejn ta' dwejra fil-qrib. Kienet dwejra qadima u l-bib kien kollu mmermer. Il-fellus daħal minn toqba li sab u qagħad hemmhekk għall-ken. Ftik id-dwejra kienet toqgħod mara xieħa. Kellha wkoll qattus u tiġiġa. Fil-ħodu, ix-xwejħa, sabet il-fellus imrekken ħdejn il-bib. Ix-xwejħa ħarset lejn il-fellus u qaltlu, tista' toqgħod hemm jekk jogħġbok, xejn-xejn jibda jkollna xi bajda tal-papri għall-ikel. U hekk il-fellus beda jgħix max-xwejħa. Imma ma bitx bajt. Inti taf tnewwaħ? Staqsih il-qattus. Le, wieġeb il-fellus. Taf dbejt? Staqsietu it-tiġiġa. Lanqas, reġa' l-fellus. Mela qbad il-bib u itlaq, qalulu il-qattus u t-tiġiġa. U l-fellus l-ikraħ reġa' sabruħu waħdu. Reġa' mar max-xatt tax-xmara. Imma jmur fejn imur, la safaru l-annimali li jarawh kienu dejjem jgħidulu. Kemm inti kraħ u goff? Uff, jidwejja miskin. Ix-xitwa kienet qed toqrob. Is-siġar bdew iwaqgħu il-weraq u l-ajru beda jiksaħ. Il-fellus ma kellu mkien fejn jisken. Lejla waħda li ma ħqattaq safar itiru. Kienu ċinji bojot bonqhom twil u sabiħ. Kemm nixtieq kont bħalhom. Għal il-fellus ġo qalbu, baqa jimxi u jimxi u x-xitwa saret aktar qalila. L-art inksit silġ u l-fellus ma setax isib aktar ikel. Lejla waħda, waqt li kien qiegħed itaqqab is-silġ biex jixrob, tant kien għajin illi raqgħet fuq is-silġ stess. L-għodwa fil-għodu sabu wieħed bidwi. Li minnu fih ħadu d-dar u taħli l-martu biex tieħu ħsiebu. Il-fellus reġa ħasaħtu. It-tfal tal-bidwi ridu jilabu miegħu, imma tant kienu jigguffaw u jiġru warajh. L-fellus beża minnhom u ħarab. Reġa sab waħdu. Sa fl-aħħar il-fellus. Sab moħba tajba qalb il-ħaxix tax-xmara. U hemm qatim geddes tul il-bqija tax-xitwa.
Saf l-aħħar, wara ħafna ġimgħat twal, ix-xemx reġgħet bdiet tiżreġ u r-rebbija waslet. Il-velluż fetaħ ġwienħajh. Sab li kellu ġwienaħ kbar u b'saħħithom. F'salt wieħed qam mill-art, fetaħ ġwienħajh u beda jtir. Din ix-xmara, il-velluż lemaħ tliet ċinji sbieħ. Mal-għajr niżel ħdejhom, malli niżel max-xatt, jilmaħ ir-rifless tiegħu fl-ilma. Ma kienx għadu fellu sikraħ, matul il-jim twal tax-xitwa kien kiber u sar ċinju mill-isbaħ. Iċ-ċinji l-oħrajn ħarsu lejh u skantaw bil-ġmiel u l-ħlewwa tiegħu. Imxi magħna, qalulu. U hekk għamel il-ħabib tagħna, iċ-ċinju. Ma kienx aktar il-fellus li kraħ. Ġifieri, meta kien għadhom fil-bajda, kien biżball għand il-papa. Heh, mid-dera? Għaliex il-papa mhijiex ċinju? Eżatt, naħseb tant kien hemm papri wasafar u ċinji li tfixklu u din il-bajda marret għand il-papra biżball. U meta kien żgħir? Kien ikraħ, għax kien gris u kien daqsxej goqf għax ovvjament il-flis l-oħrajn kienu ċkejknin, sofor u Halloween. U ċinji kbar. Eżatt, u meta jkunu żgħar ma tantx ikunu daqshekk sbieħ, ikunu naqra goffiek sakemm jikbru. Imma mbagħad, meta għadda żmien u kiber, sar ċinju sabiħ. U mbagħad kien ħadd imut joqgħod miegħu. Eżgur, u mbagħad kien hemm iċ-ċinji l-oħrajn. U qallu lu biex imur maħħom. Mux sewa ġvewa. Heh, ifimni. Kien zaħwa bandunawħ u kellu għattaħfna parti bil-kbira minn mitfulitu wahdu. Eżat, u kullħat kien juqot jajru, mux sew. Għaliex inti ma tkunx bħall oħrajn, forsi tkun kulur differenti l-ġilda tiegħek jew inkella forsi jkollok għajnejn kuluri differenti mhux bħal ta' sħabek, jew forsi tkun daqsxejn iktar twil jew qasir, u ma tkunx forsi tkun daqsxejn oħxon jew tkun irqaq minn ħadd ieħor, ma jistax ikun kulħadd l-istess, imma dan ma jfissirx li aħna ma nħossux jew inkella ma nkunux tfal bħal ħadd ieħor. Veru, sewwa tajt. Heh, ma mhux sew. Xulfin, għax ikunu naqwa differenti. Eżatt, irridu naċċettaw li l-kulħadd l-istess. Veru. U li il-papu jħoltu l-flines l-aħwan, hekk misshom għamlu qabżu għalih. Eżatt, forsi dak li jkun għax jarak differenti, forsi jibża xi daqsxejn għax ikun għadu ma jkunx sar jafek, imma mbagħad titagħti ċans. Meta tibda titkellem mal-persuna, jew ma forsi ma dik it-tifla li tkun qiegħda ħdejk, tinduna li hija tifla bħalek ukoll. Għalhekk ma nix għalfejn niġġudikaw qabel ma nintaqgħu mal-persuna? Proset. Ma rridux niġġudikaw qabel ma nintaqgħu mal-persuna u x'vera. Storja interessanti biksi sullum u vera b'talima b'saħħitha ħafna. Ħafna, għandha talima sabiħa. Nispera li ħadd tugost isimgħuha. U nispera li jintu kol beri ħad gost? Veru ħad gost. Avolja ma kienix tal-orsijiet. Avolja ma tal-orsijiet imma ħad gost. Kienet sabiħa. Grazzi bik, sisu. Pjaċir tiegħi beri. Issa hemm morna nara fejn marġuli. Forsi insibu l-kaptu tal-kaxxa tal-kuluri, ux? Tajjeb wis, isma, titni ġinejna kien fitxu l-ġulien? Okej. Tajjeb għax inkella. Jiena kafu, u inti mur isfel. All right. Deċidaw. Jiena mur isfel. Spera sabhom il-kuluri jista' x'inkella joqgħod jinkwieta. Jiena tlu biex ipoġġihom ġo kaxxa u jmur itihom il-beri. Hi, Bixi. Kif takar? Hello, Rebecca. I heard you mentioned me this week. Iva, x'hemm missi għajnik, ma rajtek xejn il-ġimgħa. Naħseb li qed inkel f'xuru. Ara. You read a story about yellow curds. Ah,
iva, nokla safra. Ehe. Ehe, u? And everyone was telling me li Pixisu rat storja fu ek. Ehe, ek għalu lek. Jista jkun għax din nokla safra kienet fajla gustuża ek. U kella xara bin nokli kulur id-deb. Bħal tijak, eżat, bħal tijak. Naħseb li kienet t-nukla imma. Iva. Mhux veru, għax propjament kien lix tagħha. Kien lix tagħha? Aha. Taf inti ġifieri? Ċerta fuq li ċerta. Fuq li ċerta. U inti mhux bħal tijak, għax tijak hekk naturali sabiħ. Natural. Natural, hekk hux. Imma hekk kienet tikkarjaħ bil-magna. Jista' jkun. Imma insomma, xorta tijak sabiħ ukoll, joġobni. Isma, se jkun inħalli għax the bus is coming. Aha. And my mother will be waiting for me. All right, tajje. You know my mother? Yes. She's a bit nervous. Oh, sure. Aha. Allora jkun l-imur. Pero next week I come again, ta? Tajjeb. Iwa. Mela... Next week I try to find some time to drop by. All right, mela narak il-ġimgħa d-dieħla, ta? Yes, dear. Bye, Rebecca. Tinsir, xeħer? Never wait for me with empty hands. Jo, għadan nis ma niflaħomx. Rebecca, il-Christmas tree! Rebecca!